Osama Sali miet fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' wara komplikazzjoni li tinqalgħulu kawża tal-feriti gravi li ġarrab fl-aggressjoni tas-Sibt filgħodu f'Pacheville. Osama Sali ta' 26 sena mis-Sudan kien ilu jgħix Malta 4 snin. Meta ġie Malta kien diġà student tal-mediċina, iżda f'pajjiżna ma komplix bl-istudji tiegħu u kien qed jaħdem f'lukanda f'Taslima. F'pajjiżna huwa kien joqgħod f'dan l-appartament fil-Gżira, flimkien ma tfajla tiegħu Pollakka Marta. Dakinhar li seħħet l-aggressjoni Marta kienet Pacheville miegħu, iżda telqet ftit sigħat qabel u baqa' hemm ma' xi ħbieb. Marta trid takkosta kollox li jinstabu l-aggressur tal-Arus tagħha u ssir ġustizzja. But I want to stay till this person find the person who killed Osama. Tajt li Osama huwa persuna qalbu tajba li jħobb il-ħbieb u li skonti qatt ma seta' jidħol għal xi tip ta' nkwiet. From these people, what it was the reason that killed Osama, because Osama is the person who never forever want to start the fighting, you know? Ħabib kważi 4 snin. Xami, ħabib ta' Osama Sali, sa' mil-bidu li ġie jiex Malta, jitkellem dwar it-telfa ta' sieħbu. Issa kif wasalt l-ħospital, sibt li dan huwa ħabib tiegħi, f'dak il-ħin vera ma stax nixtaqla. Xami jitfattama tiegħu fil-kapaċità tal-Pulizija Maltija biex iżibu liż-żewġ aggressuri. U din il-persuna jekk ħadd jiġi fri, jew mhux ħadd ifettix li din il-persuna tista' taqtul mhux isu, tista' taqtul persuna oħra iktar minn Osama jista' jiġri. Jana li tnejdi li l-Pulizija Malta sabbos issa bħalissa vera dan il-każ għax każ vera stram ħafna u sabbos nafu min li għamel dan il-każ, min li qatel Osama. Il-ħbieb ta' Osama qegħdin jitolbu li ssir ġustizzja. Il-każ ta' Osama seħħ ftit jiem wara l-intemm ġuri fuq każ ieħor ta' immigrant li spiċċa miet wara inċident f'Pacheville. Kif ġara l-każ ta' Sulejman u issa l-każ ta' Osama illi ħalla kull ħadd qed jibżgħ bażgħa kbira, jiġifieri jista' jiġri x'jiġri u qishu ma ġara xejn. Fuq il-Facebook page tiegħu ħbieb oħrajn u persuni li kienu jafuh ħallew il-messaġġi tagħhom biex jisriħ fil-paċi. Ironikament, fost l-aħħar messaġġi li Osama Sali ħalla fuq Facebook kien dak fejn qal se jattendja l-konferenza tal-Moviment Graffitti dwar ir-razziżmu istituzzjonalizzat nhar is-Sibt illi ġej. Intant f'kummenti lil dan l-istazzjoni l-Pulizija qalet li l-investigazzjoni brabta ma' dan il-każ għadha għaddejja biex ikun jafu x'ġara u kif ġrat l-aggressjoni fil-konfront dan il-ġuvni u li waslitu biex tilef ħajtu ftit wara. L-investigazzjoni qed titmexxa mill-Pulizija tad-Distrett u mis-CID. Mistoqsija jgħidu jekk wara li ġew ippubblikati r-ritratti tal-allegati aggressuri kien x'hemm xi żviluppi, il-Pulizija qalet li għadha qed tinvestiga biex tara x'hemm u x'memx.